Lanqas laħqu għaddew 24 siegħa mill-attakk ta' Jason Azzopardi fuq is-sit Lavin Malta li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ma ċedix għall pressjoni tal-eks deputat tiegħu. L-erba' filgħodu l-Partit Nazzjonalista ħabbar li fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi tal-Parlament irid jerġa' jibda jiddiskuti minnu fih il-kuntratt tal-Electrogas. Din it-tħabbira saret waqt laqgħa tal-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista fejn fiha skont sorsi ta' One News Beppe Fenekadami u Karola Kolina ħarġu għal Bernard Grech u qalulu li jew jagħmel kif qed jgħidlu Jason Azzopardi, jiġifieri li jkompli minnu fih bl-inkjesta fuq l-Electrogas jew inkella jżidu l-pressjoni fuqu. Bernard Grech ma kellux għażla oħra ħlif li jċedi u jgħid li se jsir hekk, bit-tama li tgħaddim qar ġurnata waħda mingħajr ma jerġa' jiġi attakkat. Tantu hekk li Bernard Grech ġimġiel ukoll jikteb fuq il-profil tiegħu fuq Facebook minn dawk li poġġewh fit-tmum tal-partit li l-oppożizzjoni se tkun qed tissokta bl-investigazzjoni dwar ir-rapport. Dan l-aħħar żvilupp wasal wara li s-sibt is-sit Lavin Malta fakkar f'din il-weda ta' Bernard Grech li kien qal pubblikament li kien se jagħmel kawża fuq il-kuntratt tal-Electrogas, dikjarazzjoni li saret fuq parir ta' dawk li għażluh biex isir kap tal-Partit Nazzjonalista. 3 ijiem wara Jason Azzopardi kompla jagħti n-nar lill-istorja tal-Lavin Malta u kummenta billi qal li jagħmel li ma jorqodx għax wara li jagħmel sajf jipprepara intqal lilu ma tmexxija tal-partit biex ma jagħmel xejn. Mal-Lavin Malta it-tlieta Jason Azzopardi ħabbar kif l-eks segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zammit Dimek imbarazzat kien afżaħ kif Bernard Grech f'messaġġ qallu li din il-kawża dwar l-impjant tal-gass f'Dellemara ma kellux jirida. Din id-dikjerazzjoni minn Azzopardi jidher li qabdet fuq siq waħda lil kap attwali u lill-Partit Nazzjonalista. F'risposta b'reazzjoni għal dak li qal Jason Azzopardi, it-tlieta filgħaxija l-Partit Nazzjonalista qal li lill-Azzopardi Francis Zammit Dimek taħbis parir ta' ħabib b'intenzjonijiet tajba li bħala kellim tal-Oppożizzjoni u avukat seta' kellu xi konflitt ta' interess. Saħansitra Grech wieġeb lit-Times of Malta u qal li Jason Azzopardi qatt ma kien kelmu dwar hekk. Milli nista' ngħidlek huwa li Jason Azzopardi lili qatt mal-menta miegħi illi xi ħadd waqfu milli jiffirma tali kawża. Waqaftu vera ma milli jiffalja? Mhux tal-li ma waqaftux tal-li laqqas qatt il-menta miegħi li twaqqaf. Iżda Azzopardi kien skiet fil-pożizzjoni tiegħu u kompla jiġi rapportat li wara li ma baqax deputat iffirma każ flimkien mal-Aqda Repubblika. Dawn l-aħħar żviluppi li jikkonċernaw tema lill-Partit Nazzjonalista kien jitkellem dwarha kontinwament, jkomplu jikkonfermaw il-ġlied kontinwu li qed jiddomina fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, ġlied li b'riżultat tiegħu il-Kap Nazzjonalista qed jispiċċa jisfem fin-nofs u maqbud f'morsa fuq diversi temi. Brabta ma' dan ukoll sorsi fid-dar ċentrali qed jgħidu li Bernard Grech ma jridx jagħmel rapport tat-telfa propju biex ma jżidx il-pressjoni fuqhom ma' dik li diġà hemm, tant kemm irid iżomm postu u jimxu l qudiem daqs li kieku qatt ma tilef l-elezzjoni ġenerali.